24 siegħa wara li l-Gvern introduċa l-miżura tal-on-the-spot fines inħarġet l-ewwel multa wara każ ta' rimi ta' skart illegali fis-sigħat bikrin tas-Sibt filgħodu. Permezz ta' din il-miżura se jkunu jistgħu jinħarġu multi għal reati minuri u kontravenzjonijiet u jridu jitħallsu fuq il-post minnu fih minn dawk li mhumiex residenti fostna. Bil-qafas legali ġdid issa l-ħlas tal-multa se jsir immedjatament fil-ħin li tinqabad il-kontravenzjoni u bekk jissaħħaħ l-infurzar tal-liġi. Fl-istess ħin jekk persuna ma tħallas il-multa jinżammilha l-passaport jew id-dokument tal-ivvjaġġar sakemm tħallas dak dovut minnha. Ħabbar dan il-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Glenn Bedingfield waqt kollegament telefoniku fuq One fil-programm Sibt il-Punt. Il-Ministru għall-Intern tenna li l-Gvern diġà beda jwettaq numru ta' miżuri mwiegħda l-ewwel mitjum tal-leġislatura, filwaqt li saħaq li dawn huma biss il-bidu ta' pjanusa mmirati biex isaħħaħ l-ordni pubbliku u s-sigurtà fil-komunitajiet. Għandna pjan ambizzjuż urdu nagħmluh kollu u tbaqgħna ta' ġbir dal-li rajna bħalissa għadu biss il-bidu. Naħseb illi din il-ġimgħa kellna l-introduzzjoni tal-on-the-spot fines illi kienet pass il-qudiem biex ikollna aktar bon ordni u dixxiplina fit-toroq tagħna. Il-Ministru ħabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin se jibda jżur lokalitajiet u għases tal-Pulizija madwar Malta bl-ewwel waqfa tkun fl-Assa ta' Tasliema fis-27 ta' Lulju. Spjega li dawn il-laqat għandhom lan li jsaħħu dialogu mar-residenti u jidentifikaw modi kif jitjieb l-operat tal-Pulizija u s-servizz moti lill-komunitajiet. Li nixtieq noħroġ minn dawn il-laqat huwa li nitkellem man-nies kif nistgħu ntejbu l-operat tagħna, kif nistgħu naħdmu aħjar għal fil-komunità għaliex il-kwalità tal-ħajja tibda wkoll mill-bon ordni. U naħseb illi dana huwa wieħed mill-premessi illi rridu nagħmlu bħala gvern. Bedingfield irrefera wkoll għal ħidma intensifikata f'Paċeville u fiż-żona ta' Swieqi għall iżdied il-patrolling tal-Pulizija, inkluż permezz tal-Pulizija fil-komunità matul il-lejl u sostna li r-residenti qed jirrikonoxxu l-effettività aktar immedjata tal-forzi tal-ordni. Dwar il-korp tal-Pulizija, l-Ministru qal li qed jissaħħu wkoll il-programmi ta' skambju ma' korpi barranin. Spjega li matul din is-sena membri tal-Pulizija Maltija se jipparteċipaw fi programmi ta' taħriġ barra minn Malta, filwaqt li uffiċjali Taljani u Franċiżi se jiġu Malta biex jassistu fit-taħriġ u fis-sigurtà marbuta ma' laqat internazzjonali. Bedingfield temm jgħid li s-sigurtà tibqa' priorità ewlenija tal-Gvern, filwaqt li sostna li l-investiment fl-ordni pubbliku huwa investiment dirett fil-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini.